Għaqdiet mhux governattivi il-Konsilli Lokali ta' Pembroke u San Ġiljan u residenti inaqdu kontra l-iżvilupp privat propost fis-sit tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi blajta titfnunix ħajjin u mesprimew tħassib lil kobor tal-bini li jinkludi torri ta' 37 solar u l-lakanda ma' ġembu se joħloq dellijiet twal u wisajn li qalu se jaslu sal-impjant ta' Reverse Osmosis. Semmew li l-istudju fuq l-impatt ambjentali qed jistma li l-proġett se jiġġenera madwar 7,500 vjaġġ bil-karozzi kuljum meta l-inħawi tiġa mhux qed ilaħqu ma' traffiku. Żidu jgħidu li waqt li jkun għaddej xogħol li huwa kkalkulat li jdum 3 snin, ir-residenti se jkollhom iħabbtu wiċċhom ma' 50 vjaġġ kuljum ta' trakkijiet kbar li jġorru materjal għall-bini. Il-kelliema żiedu li ma jistgħux jifhmu kif qed issir din il-proposta meta m'hemmx pjan komprensiv għal dawn l-inħawi u ma qalu li se jresqu l-oġġezzjonijiet tagħhom mal-awtorità tal-ippjanar waqt li staqsew jekk l-awtorità hux se tħares l-interessi ta' eluf ta' residenti jew l-interess tal-qlieħ ta' ftit individwi.